Jintemm il-vjaġġ ta' żewġ tiżwiemel fil-kavallerija tal-Pulizija wara snin ta' servizz id fit mal-Pulizija. Minkejja li qattaw il-maġġoranza ta' ħajjithom jiġru fil-korsa tal-Marsa huma kienu nataw bħala donazzjoni għas-servizz. Għalkemm kienet ta' sfida li ma tħarġux ta' żgħira, is-Surġent David Fenech qal li ż-żewġ tiżwiemel qatt ma tawh problemi. Fost ix-xogħlijiet li għamlu dawn l-annimali jinkludu skorta ma' presidenti u ambaxxaturi, sigurtà fi grounds tal-futbol u rondi fuq bażi regolari. Ħadu sem fi training, il-training tagħna jibda minn general riding sa public order. Ġifieri raw bnadar ma' wiċċhom raw storbju, ħadu sem f'dak it-training, għamlu kredenzjali wkoll. Imma ovvjament bħal ma jiġri kulħadd l-età u aħna hawnhekk ħanirtirawhom. Spjega li s-soltu żwiemel jirtiraw ta' 20 sena minkejja li jkun hemm oħrajn li jibqgħu jifilħu jaħdmu sentejn oħra. Jgħid li minkejja li ħaqhom is-serħan dispjaċut li se jitilqu. Hija fsa ta' qalb li ħatara żewġ kollegi tiegħek ħajtilqu. Still bil-pass li jieħu l-korp tal-Pulizija, ħanerġgħu intuhom dak li ħaqhom. Dawn iż-żewġ tiżwiemel issa se jingħataw liż-żewġ għaqdiet. Dawn iż-żwiemel tirati tal-kavallerija huma kollha ta' ċertu età, allura għalkemm aħna bħala l-RMJ il-maġġoranza ta' żwiemel tagħna nibatuhom l-Ingilterra kemm bħala l-vjaġġ ikun ta' strappat Swiss għalihom u anke l-klima tkun qawwi kif għalihom. Allura sibna jisu intermedjarju speċi ta' fejn kun jistgħu jgawdu iktar l-ittirar tagħhom. Iż-żwiemel bħal nies speċi ta' ġuda kollha bil-karattru tagħhom. Jiġifieri, ovvjament, mhux kull żiemel mill-ewwel speċi ta' jissetilja. Qalu li żwiemel irtirati mhux se jkunu jonqoshom xejn.